Il-Gvern sema l-karba tal-Kamra tal-Kummerċ u dan irriżulta fi sforzi ta' suċċess. Sostni dan il-Kamra tal-Kummerċ fi stqarrija kif laqat b'sodisfazzjoni deċiżjoni tal-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea favur pajjiżna dwar ir-regola li kienet tobbliga lill-operaturi ta' trasport jirritornaw il-vetturi tagħhom lejn l-Istat membru fejn huma irreġistrati fih. Din ir-regola Ewropea kienet qed tillimita lil kull min irid jitrasporta materjal minn pajjiż għal ieħor u kawżat hekk kienu qed jinħolqu komplikazzjonijiet loġistiċi fil-pajjiżi Ewropej apparti spejjeż esaġerati partikolarment fuq pajjiżi li ma jmissux mal-art prinċipali Ewropea bħal Malta. Il-Kamra tal-Kummerċ rikonoxxiet il-preżentazzjoni tal-każ ta' Malta quddiem il-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja flimkien mal-Litwanja, il-Bulgarija, ir-Rumanija, Ċipru, l-Ungerija u l-Polonja. Fl-istqarrija ġie sostnut li għall-operaturi Maltin dan kien ifisser vjaġġi addizzjonali, ħafna drabi ineffiċjenti li jinvolvu distanzi twal u dan mhux biss immina l-isforzi ambjentali iżda impona aktar spejjeż. Sa dan it-tant il-Kamra n-negozji żaru medji aċċennat li din ir-rebħa tiżgura li s-settur ta' trasport mhux se jkun imtaqqal minn regoli sproporzjonati. Intqal li d-deċiżjoni tal-Qorti tirjafferma mill-ġdid l-importanza tal-leġiżlazzjoni tal-Unjoni Ewropea ġusta u bilanċjata li tqis ir-realtajiet tal-Istati membri kollha. Il-Kamra tal-SMEs irrikonoxxiet il-ħidma u l-isforz li saru minn rappreżentanti Maltin biex jiddefendu l-interessi ta' Malta f'dan il-każ.